Il-festa ta' San Patrizju tiġi ċelebrata madwar id-dinja kollha u anka f'Malta, propju f'San Ġiljan fejn bosta żgħażagħ Maltina u ċinu anka turisti jiġu hawnhekk biex jixorbu u jgawdu din il-festa. Staqsejniehom minnu San Patrizju, naraw propju x'qalulna. Min kien San Patrizju? Il-kapel Belfurjana! San Patrizju huwa l-idolu tiegħi, ħadd ma waqwa minnu u number one. Saint vera iħobb ħafna l-birra. Min kien San Patrizju? Għaddis! Xaħat minn l-Irlanda! Xi patrun tal-Irlanda! Do we celebrate St. Patrick's Day on the 17th? Because he died on the 17th. Il-patrun tal-Irlanda, tal-Repubblika tal-Irlanda. Safejna fien San Patrizju kien wieħed li kien jgħix l-Irlanda li daq il-either pipa jew whatever li il-flut, whatever, u keċċa l-ġriden kollha bażikament. M'għandix idea. M'għandix idea. Leprechaun dak li qed jisfel. Din il-festa hi popolari ferm madwar id-dinja fejn innata bidu għalija fl-Irlanda fejn waqt li jiġi mfakkar il-qaddis patrun ewlieni tal-pajjiż xarba birra ma tonqosx. Minn kmieni wara nofsinhar bosta Maltin, Awċin u anke turisti bdew jinġabru f'San Ġiljan bil-bis aħdar biex jiċċelebraw din il-festa b'xarba birra flimkien ma' sħabhom. Il-tradizzjoni tgħid li San Patrizju mar lura l-Irlanda wara li kien inżamm bħala skjaf. Hemmhekk beda jikkonverti lill-Irlandiżi għall-Kristjaneżmu. Jingħad li dan il-qaddis mit propju fi 17 ta' Marzu. U għalhekk id-dinja kollha tingħaqad flimkien sabiex tfakru b'xarba birra u l-kulur aħdar. Il-tradizzjoni tassoċja l-kulur aħdar ma' dan il-qaddis għax jingħad li San Patrizju kien juża x-shamrock, il-pjanta nazzjonali Irlandiża li kollha 3 werqiet fuq kull zokk biex jgħallem lin-nies dwar it-Trinità.